Il-Prim Ministru qed jibqa' jiddefendi lil barranin u mhux lil Malti u sal-lum ma nafux kif se jġib lura l-miljuni misruqa mid-deal tal-Vitals. Qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista wara diskors negattiv li wassal Robert Sabela fil-Parlament. Diskors mimli attakki u li matulu ma spjegax kif se jġib lura l-miljuni li nsterqu mid-deal fraudolenti tal-isptarijiet. Kenna Prim Ministru li kompla jiddefendi lil barrani u mhux lil Malti, fejn baqa' jiddefendi il-każ tal-Vitals, baqa' jiddefendi l-barrani u ma jridx jgħid ukoll x'għamel biex jiddefendi lil Malti u lil Lawċi. X'għamel fl-arbitraġġ biex verament jara kif iġib sal-aħħar ċenteżmu lura lill-poplu Malti u Awċi. Mal-ġurnalisti preżenti barra l-Parlament Alex semma kif Abela baqa' dejjem bl-istess retorika u l-pajjiż ma sema xejn ġdid, apparti minn hekk il-Prim Ministru kien sempliċement reattiv. Intant il-kamp tal-Partit Nazzjonalista insista li se jibqa' jispjega l-viżjoni pożittiva li għandu għal pajjiżna. Dan flimkien mal-50 proposta li ġew preżentati l-bieraħ minnu stess fil-Parlament. Ser inkomplu għaddejjin bil-ħidma tagħna, inkomplu noħorġu iktar proposti, inkomplu nvaraw il-viżjoni proattiva tagħna biex il-kol flimkien verament nagħtu kwalità ta' ħajja aħjar. Għalhekk dan hu l-mument illi verament ikonna gvern illi ma jħalli lil ħadd lura. Alex jinsisti li l-poplu tassew ħaqqu gvern li ma jħalli lil ħadd lura.